Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn illum jiena u Lino ħanitkellmu fuq żgur diġà raftuhom il-ful. Il-ful, reġa' wasal iż-żmien tal-ful Daryl. Il-ful jinżera għandek perjodu twil, tista' tgħid minn qisu nofs Settembru il-bdiewa jekk ikun ir-raba adattat jibdew jaħsbu biex jiżiraw il-ful u tibqa' sejjer sa Diċembru għal dak li jgħidulu l-imwaħħar. Issa fid-dar tista' tagħmel ftit ukoll. Mhux rakkomandat li tagħmlu ġo qasrija għax il-pjanta kabbarija. Issa meta ngħid qasrija kif ikollok kontenetur kbir tista' tagħmel, s'intendi. Għax tikber u jekk jaqbad ar-riħ jew jaqliblek il-qasrija kif tkun żgħira. Jew jaqlaħilek minn ġol ħamrija tagħha. Allura wieħed irid joqgħod attent fejn se jħawlu. Jekk għandek ġardina tista' tagħmlu faċilment daqs prodotti oħra. Il-ful kif ġie spjegajt huwa pjanta ikber kabbari, tikber il-pjanta, allura trid tiżiraw. Mela kull waħda se tagħmel pjanta. Kull fula ħa toħroġ pjanta. Trid tiżiraw distanza ngħidu aħna ta' bejn waħda u oħra trid tkun ġixpiedi qed nitkellem 60 cm. U jekk ħa tagħmel iżjed minn filiera waħda, trid tagħmel daqshekk ieħor distanti bejn filiera oħra. Għax kif ħanerġa' nirrepeti, jifrex jikber jew inkella jogħla. Imma aħjar meta jikber u jespandi mal-art, jagħmel iktar frott milli joqgħod jogħla biex ifittex id-dawl. Mela dik kif tkabbar il-ful. Issa, il-ful komunissimi hawn Malta kum jikber l-ikbar għadu tiegħu jew ma jagħmilx frott jekk jattakka il-budebbus. Bedebbus huwa pjanta parassita li tikber fuq l-istess eruq tal-fula. Imma dak jiddependi mill-art li għandek. Għalhekk għatlek jiddependi xart għandek fejn tiżiraw għax jekk tagħmlu għal-bidu għal nof Settembru jekk l-art mhix tajba jew fija l-budebbus se jattakkawlek żgur. Imma meta jkun daħal iż-żmien inqas ċans li attakka. Meta tajt daħal iż-żmien meta? Qed nitkellem għall-aħħar ta' Ottubru u anke Novembru. U kif għad tibqa' tiżiraw sa Diċembru jekk trid tnissel minnu għaż-żerrja għax dak is-sabiħ tiegħu tagħmlu. Inti hawnhekk iż-żerja kif dik minn tiegħi stess tagħmel li kelli mela tagħmel wiċċ iktar tard fis-sena. U dak tħalli ħaż-żerja. Tħalli jinxef fuq il-pjanta u jkun pereżempju Ġunju nixef kollox ġbartu ħriġtu fażdaqtu fil-fatt hawnhekk għandna il-xhur tal-fula u mal-art taħtna. Ejva dak kien mimli bil-żerja tal-ful. U terfa' għal meta jiġi biex inżera jew kif trid issajjar minnu nixef taf inti sopop bigella. Jibisser inti jekk tridu għaż-żerrija trid tħallih hemmhekk jinxef ma taqalawx. Ejva. Ekku tħalli fuq il-pjanta, dak mhux għalli kell dak il-ħin aħdar, trid tinsih. Trid tikkurah jiġifieri s-saqqiet naħilu l-ħaxix normali. U kull waħda ħa tagħtina pjanta. Issa, ejva kwenta, jekk terġa' tiġbor xi 10 ta' miżwiet minn hemm tkun taf kemm ikun fih. Għandek bħal dan naħseb kien fih xi 6. Qed tara, issa la qegħdin fiż-żifna. Daku, u dal jifdal. Proset, issa lin l-aħħar mistoqsija. Kemm idum biex jikber u kemm idum biex. Sewa, mistoqsija tajba, x'dejn pjanta li biex ittik il-frott iddum ħafna. Trid tistenna. Tippretendix li żrajt ħosejjer, mhux bħal ta' Jack and the Beanstalk, m'għandix taqsam xejn. Għandek 4 xhur u nofs 5 biex tieħu l-frott tiegħu. Imma tagħmel ammont sostanzjali. Iva tagħmel, jekk ma insomma mbagħad għandek l-edewwa tiegħu l-elementi li ma semmejniex kif jinżera għax importanti. Il-ful irid art u mduża ħafna. Mhux se titfgħu fil-ħamrija nixfa u tlaqtu għax jirt tagħmel ftit ċita. Ma jkunx biżżejjed biex inebbet. Allura jimmoffa. Jekk inti l-art ix-xarbet sew u da tista' tiżra hemmhekk u ċ-ċansis li jinbet. U trid tiżraw tissaqih kollu. Jekk kunu waħda jekk mill-art ma xorbotx tissaq iva importanti bil-ilma wkoll da.
Mela, grazzi Lin, grazzi tal-informazzjoni fuq il-ful, ċertament naħseb li hawn ħafna illi ħajaraw jekk jistgħux mid-dar jibdew jżommu ftit biex ikabruhom. Mela, jiena u Lino nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna darb'oħra għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.